F'dak iż-żmien, il-pubblikani u l-midinbin kienu jersqu bih ġarhom biex jisimgħu lil Ġesu. U kemm il-Fariżej u kemm il-kittieba kienu jgemmgmu u jgħidu: nies midinba jilqa' għandu dan u jiekol magħhom. U Ġesu qabad u qalilhom din il-parabbola. Kien hemm raġel li kellu żewġ ulied. Iż-żgħir qal lil missieru: Missier, għatini s-sem li jmiss lili mill-ġid. U dak qasmilhom il-ġid. Ma kinux għaddew wisq ġranet meta ż-żgħir sar kollox u telaq minn beltu lejn pajjiż imbiet u hemmhekk berbaq ġidu kollu f'ħajja mtajra. Meta ħela kull ma kellu, fuq dak il-pajjiż waqa' ġuħ kbir u beda jħoss ruħu fil-bżonn. U mar daħal ma' wieħed minn dak il-pajjiż li bagħtu fir-raba tiegħu jira l-ħnieżer. Kien jixtieq kieku jimla zaqqu miqar bil-ħarrub li kienu jieklu l-ħnieżer, imma ħadd ma kien jagħtih. Imbagħad daħal fih innifsu u qal: kemm lavranti ma' missieri għandhom ħobs bix-xaba u jien qiegħed hawn immut bil-ġuħ. Ħanqum u mmur għand missieri u ngħidlu: Missier, dnibt kontra s-sema u kontra tiegħek. Ma jistħoqlix iżjed nissejjaħ ibnek, żommni b'wieħed mill-lavranti tiegħek. Qam u tela' għand missieru. Issa kif kien għadu fil-bogħod, missieru lemħu u tħassru u bġirja waħda mar inxteħed fuq onqu u bisu. Missier qallu ibnu: dnibt kontra s-sema u kontra tiegħek, ma jistħoqlix iżjed nissejjaħ ibnek. Issa l-missier qal lill-qaddejja tiegħu: Isaw, ġibulu l-isbaħ libsa u xiddu ilu, libsulu ċ-ċurkett f'sebgħu u s-sandli f'riġlejh. Ġibu l-oġol li msemmen u waqtluh, ħanieklu u nagħmlu festa, għax dan ibni kien mejjet u reġa' qam, kien mitluf u nstab, u għamlu festa. Mela ibnu l-kbir kien fl-għalqa. Huwa u riġa lura, kif wasal qrib id-dar sema daqq u sfin. Sejjaħ wieħed mill-qaddejja u staqsih dak x'kien. Hawn huk, għallu dak, u missierek għatillu l-oġol li msemmen, għax raġa' kisbu qawwi u sħiħ. U inkorla u ma rridx jidħol ġewwa, iżda missieru ħareġ jitolbu jidħol. Ara, qal lill-missieru, ili dawn is-snin kollha naqdik, kemmtek ma ksirtilek qatt, u kieku qatt tajtni gidi lili biex nagħmel ikla u nifraħ ma' ħbibi. Imbagħad jiġi dan ibnek li belalek ġidek man-nisa żienja u lilu toqtollu l-oġol li msemmen. Ibni, qallu missieru, inti dejjem miegħi u kull mawt tiegħi huwa tiegħek. Imma kien meħtieġ li nagħmlu festa u nifirħu għax dan huk kien mejjet u reġa' qam, kien mitluf u nstab. Il-kelma tal-mulej, tifħil lilek Kristu. Il-parabola tal-missier u s-żewġ uliedu hija l-itwal waħda li nsibu fil-Vanġeli. X'inhu il-punt ċentrali tal-istorja? Huwa il-kuntrast bejn liben ubbidjenti u dak diżubbidjenti? Jew bejn kif il-missier jitratta liben li kien mitluf u l-mod kif il-missier jiġi ittrattat minn ibnu l-kbir.
Ġesu jikkontrasta l-imħabba u l-ħnina kbira tal-missier mar-rifjut aħrax tal-iben il-kbir lejn ħuħ li kien żbalja u lejn il-festin li l-missier ferħan jagħmel għal ibnu li reġa' lura niedem. Fil-waqt li l-iben li żbalja kien ħela l-flus ta' missieru xorta baqa' jżomm imħabba sħiħa għal ibnu. L-iben waqt li kien il-bot minn missieru tgħallem ħafna dwaru nnifsu u rrealizza li missieru kien tah imħabba li hu kien għadu ma irreċiprokax. Kien għadu jrid jitgħallem dwar il-font tal-imħabba ta' missieru għalih. L-umiljazzjoni kbira li sab ruħu fiha meta lanqas seta' jitma' lilu nnifsu bil-ħarrub li kienu jieklu l-ħnieżer u r-riflessjoni tiegħu ta' dak kollu li kien tilef wasslitu għas-soba u d-deċiżjoni li jiddikjara lilu nnifsu ħati u midneb quddiem missieru. Fil-waqt li ittama li jirrikonċilja ruħu ma' missieru u qatt ma seta' jimmaġina li din ir-relazzjoni ser tissewwa b'tiġdid u għaqda sħiħa u kompluta. Il-missier ma kellux bżonn jgħid kliem ta' maħfra lill-ibnu. L-azzjonijiet tiegħu kienu jitkellmu b'mod aktar qawwi u ċar. Il-libsa reali, iċ-ċurkett, l-ikla u l-festa jissimbolizzaw ħajja ġdida, safja, ta' unur u ferriħa għal kull min jirritorna lura lejn Alla. It-tifel li waqa' fil-ħażen ma setax imur lura lejn il-ġnien tal-innoċenza, imma hu ġie milquh u moti lura l-unur u d-dinjità ta' iben. Il-bidla tal-għaġeb tal-iben li waqa' fl-iżbal mill-miżerja u l-ħtija għat-tiġdid u l-ħajja l-ġdida hija espressa fl-istampa li l-istorja tpoġġi qudiemna. Il-lingwaġġ tal-qawmien mill-imwiet u t-twelid għal ħajja ġdida mill-mewt spiritwali li kienet tinsab fih ir-ruħ tiegħu huma espressi b'mod ċar fil-parabbola ta' Ġesu. Din il-parabbola tikkontrasta wkoll il-ħniena u l-oppost tagħha, in-nuqqas ta' maħfra. Il-missier li lilu l-iben kien naqas kien qiegħed jaħfer, imma l-iben il-kbir li lilu ma naqaslu xejn irrifjuta li jaħfer. In-nuqqas ta' maħfra tiegħu tinbidel f'supervja u l-korla tiegħu twassal biex jinqata' u jiżola ruħu mill-komunità tal-midinbin maħfura. F'din il-parabbola Ġesu jagħti stampa ċara ta' Alla u ta' kif inhu Alla. Alla u tassew ħanin aktar minna. U ma jitlifx it-tama u ma jaqtax qalbu minna meta aħna nitbedu minnu. Anzi, jifraħ meta jsib lil dawk li jkunu mitlufa u jwassalhom lura d-dar. U inti tesperjenza il-ferħ tal-indiema u t-tiġdid tar-relazzjoni tiegħek ma' Alla l-missier bħala ibnu jew bintu. Tagħmel użu tajjeb u frekwenti mis-sagrament tal-qrar li jirrikonċiljak ma' Alla missierek permezz tas-saċerdot. Mulej, għamel li qatt ma niddubita l-imħabba tiegħek u lanqas inkun passiva jew nieħu for granted il-ħniena li inti turi miegħi. Marija Om ħanina, itlob miegħi u għalija biex qalbi tintela dejjem isjed bl-imħabba ta' Alla li titrasformani biex jien ukoll nuri ħniena mal-proxmu tiegħi bl-istess mod
kif inti u ibnek turu ħniena bla limiti miegħi. Amen.